Żewġ Bulgari ma natawx il-ħelsien mill-arrest wara li tresqu l-qorti taħt arrest, akkużati li fil-pussess tagħhom kellhom għodda li tintuża sabiex jinsterqu dettalji ta' karti ta' kreditu minn ATMs. Kien permezz ta' informazzjoni mill-Europol li s-sibt f'operazzjoni fi blokk appartamenti f'San Ġiljan ġew arrestati ż-żewġ barranin, Kitanchev Blagojzorov u Polyhronov Spaz Georgiev li tnejn ma jaħdmux. Fil-qorti kienu mixlija bi kriminalità organizzata u li jassoċjaw ruħhom ma' persuni sabiex iwettqu reati kriminali. Id-difiża mmexxija minn Fransina Bela mill-għajnuna legali wieġbet għall-akkużati li mhumiex ħatja iżda ma talbitx il-ħelsien mill-arrest. Qalet ukoll li minkejja li nstabu dawn l-oġġetti li jintużaw għal dawn it-tip ta' reati, l-imputati ma kellhomx l-iskop li jużawha. Min-naħa tagħha, il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Matthew Vella qalet li l-imputati kkooperaw mal-Pulizija. Sorsi qrib l-investigazzjoni tqalu ma' One News li fis-sigħat li ġejjin mistennija titressaq persuna oħra brabta ma' dan il-każ. Żagħżugħ ta' 19-il sena mill-Ghana, Agyeman Maxwell, ma natax il-ħelsien mill-arrest wara li tressa l-qorti akkużat li s-sibt fil-għaxija ikkaġuna feriti gravi fuq sieħbu li joqgħod miegħu fl-istess residenza. Fl-ewwel seduta bdiet ukoll il-kompilazzjoni għal fatt li wieħed mix-xhieda għandu jitlaq minn pajjiżna tnejn. Omar Robak li xinbeda l-argument kien ftit metri l-bogħod qal kif l-akkużat beda jagħti lill-vittma permezz tal-asta u sikkina filwaqt li l-vittma ma għamel l-ebda reazzjoni. Il-vittma, Francis Opoku, qal li għala daqtejn ta' sikkina f'rasu u f'żaqqu mingħand l-akkużat. Huwa qal ukoll kif kienet ikollhom qatt argumenti bejniethom tant li tliet ġimgħat ilu huwa ta' daqqa ta' ħarta lill-akkużat. L-akkużat li der imbikkem qal li jiddispjaċih tal-li jagħmel. Il-Maġistrat Audrey Demikoli aġġornat il-każ għal nhar it-Tlieta.